Il-Partit Nazzjonalista għar-raġunijiet li jafqu mhux iħalli ċertu kandidati tiegħu jwieġbu l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti li qed isiru f'konferenzi online fejn il-ġurnalisti ma jkunux fiżikament preżenti fejn ikunu qed isiru l-konferenzi tal-aħbarijiet. F'waħda mill-aħħar konferenzi li organizza l-Partit Nazzjonalista tkellmet il-kandidata Nazzjonalista Josephine Xuereb dwar Għawdx, iżda meta mistoqsija dwar ċifri żbaljati li qed isemmi il-Partit Nazzjonalista dwar in-numru ta' ħaddiema Għawdxin, der evidenti li Xuereb ma kinitx se twieġeb. Aktar u aktar li ma ġenba kien hemm id-deputat Nazzjonalista li wkoll kien qal ċifri ħżiena dwar id-differenza fil-pagi bejn il-ħaddiema Maltin u Għawdxin. Evidentament imbarazzat, ma ħallix li l-kandidata Nazzjonalista twieġeb u minflok rrid jaqbes u. Sinjura Xuereb, innotajna inkonsistenzi u żbalji fiċ-ċifri mill-Partit Nazzjonalista dwar il-qasam tax-xogħol. Pereżempju, fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista kien hemm kważi 6,000 ħaddiem Għawdxin jaħdmu Malta, 4 darbit aktar minn kemm qal il-Kap Nazzjonalista Bernard Grek fejn kien qalinna li kien hemm 1500 ħaddiem biss. L-istess kap kien qalinna li taħt Gvern Nazzjonalista ma żdidux nies Għawdxin li jaħdmu Malta. Fil-fatt indagajna u sibna li kien hemm żieda ta' 13%, ġifieri kien hemm żieda sostanzjali. Finalment id-deputat ma ġembek id-deputat qalinna li fl-2012 programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali qalinna li d-differenza bejn il-paga medja ta' ħaddiem Malti minn dak ta' Għawdxin kienet ta' 300 euro. Fil-verità fl-2012 din id-differenza kienet ta' aktar minn 800 euro. Li huma ċ-ċifri tajbin li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista jew ċifri uffiċjali mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Għaliex il-Partit Nazzjonalista mhux jagħti stampa ċara tas-sitwazzjoni. Grazzi. Samuel, peress li mistoqsija teknika ħafna se nirrispondi kien għaliex ikkwotajt ħafna ċifri. Min tarif parlamentari li tal-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Clyde Caruana ħareġ li kontrarjament għal dak li jsostni il-Kap Nazzjonalista Bernard Grek, l-ammont ta' Għawdxin li jaħdmu f'Għawdex stess żdied bi kważi 4,000 mill-2012 lil hawn. Dan meta l-ammont ta' Għawdxin jaħdmu żdied b'5,000 li jfisser li 4 minn kull 5 impjiegi miżjudin taħt Gvern Laburista kienu f'Għawdex stess. Dan jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li kien qed iseħħ taħt Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt bejn l-2010 u l-2012 kienu żdiedu b'500 l-ammont ta' Għawdxin jaħdmu jew medja ta' 250 fis-sena. Dan kontra medja ta' kważi 750 kull sena taħt Gvern Laburista, jiġifieri 3 darbit aktar.